Quddiem pressjoni ma taqta xejn fil-Partit Nazzjonalista dwar il-kandidatura ta' Salvu Mallia daħlet titkellem għalih Daphne Caruana Galizia. Caruana Galizia indirizzat lil dawk li fil-Partit Nazzjonalista huma mdejqa bl-aġir ta' Mallia u qalet li jekk il-Partit Nazzjonalista jneħħih ikun qed jispara f'saqajh. Let him speak, kitbet Caruana Galizia. F'waħda mill-kitbiet tagħha għamlet argument sħiħ għaliex Mallia li bħala u magħruf għall attakki personali għandu jingħata kull appoġġ fil-Partit Nazzjonalista. Jidher li Caruana Galizia mhux biss kienet qed tirreaġixxi għal emails mill-Partit Nazzjonalista żvelati mill-Gazzetta Kulħadd u għall aħbar dwar dan l-inkwiet fit-Times of Malta ta' tnejn, iżda wkoll għal tarif li għandha hi. Biex jum wara ieħor qed ikun ikkonfermat kif il-ġudizzju ta' Simon Busuttil f'dan il-każ ħoloq terremot sħiħ. Però lil Caruana Galizia ma damitx ma serħitela rasa l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Enfenek. Taħbieb ċemplitilha u qaltilha li l-partit m'għandu ebda intenzjoni li jħalli lil Salvu Mallia jitlaq. Saħansittra Enfenek qaltilha li lanqas tridu jbiddel it-tonalità ta' kif jitkellem jew jikteb. L-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista dwar Salvu Mallia ilu għaddej sa minn żmien il-festi tal-Indipendenza. Iżda ħareġ fil-pubbliku l-ħadd wara li l-Gazzetta Kulħadd żvelat emails juru li hemm min saħansittra qiegħed jeddet bir-riżenja mill-Partit Nazzjonalista jekk ma tittieħidx azzjoni effettiva. Fi kliem esponenti u attivisti tal-Partit Nazzjonalista, il-kandidatura ta' Salvu Mallia mhix tal-livell li għandu jħares lejh il-Partit Nazzjonalista. B'Ingrid Brownrigg, ex-kandidata li Lorenz Gonzi kien iddeskrivija bħala nazzjonalista dok miż-Żejtun, ukoll tesprimi tħassib fuq Facebook. Hi qalet li l-Partit Nazzjonalista għandu jħares lejn il-kwalità tal-kandidati jew in-nuqqas tagħha fil-każ ta' Salvu Mallia.